Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Bela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. L-10 episodju, April 1942. Illum semmorru lura lejn l-1942 fl-eqqel tat-tieni gwerra dinjija. Se naraw kif sal-lum għadna mbagħtu l-konsegwenzi tal-ġrajiet li seħħew dakinhar. Kienu ġrajiet li meta seħħew kienu fuq fom kulħadd. It-3 ta' April 1942, jumejn fuq lejt il-kbir. Fl-eqqel ta' wieħed mill-akbar assedji mill-ajru matul it-tieni gwerra dinjija, l-ajruplani Ġermaniżi attakkaw lil Malta għal 10 darbiet. Il-5 air raid seħħ fil-għaxija bejn is-6-5 u s-27. Waqt dan l-air raid, il-bombi twadbu għal ħafna drabi oħra fuq l-inħawi tal-Port il-Kbir, fost oħrajn fuq il-Belt Valletta. Iżda waħda minn dawn il-bombi niżlet fejn sa dakinhar ebda bomba oħra ma kienet waslet. Din il-bomba laqtet it-Teatru Rjal fid-daħla tal-Belt Valletta. Il-ħsara li saret lill-binja kienet kbira. Il-parti ta' quddiem tat-Teatru Rjal fejn kien hemm il-portiko u l-awditorium inqerdet għal kollox u saret borġ ġebel. It-terab intneħħa minnu fih biex kemm jista' jkun jiġi evitat il-periklu. Il-parti ta' wara tat-teatru iżda ma ġarbitx ħsara. Tant baqgħet intatta illi min kien iħares lejn il-binja minn wara ma kienx jinduna bil-ħsara mwettqa mill-bomba Ġermaniża. Fl-istess attakk inqerdet għal kollox il-Berġa ta' Franza fejn illum hemm il-bini tal-General Workers Union. Il-Berġa tal-Italja fejn illum hemm il-Muża fit-Triq il-Merkanti soffrit ħsarat kbar u ntlaqtu wkoll fost l-oħrajn il-Berġa ta' Kastilja u s-Suq tal-Belt. Il-ġawra arkitettonika li kien jirrappreżenta t-Teatru Rjal kienet ilha sebbaħ id-daħla tal-Belt Valletta sa mis-snin 60 tas-seklu 19. Illum it-3 7 ta' April 1942 it-Teatru Rjal intlaqat bil-bombi tal-għada u ġġarrab serjament. L-ewwel post li kien propost biex jinbena teatru ġdid kien dak fejn illum hemm il-Casino Maltese li f'dak iż-żmien kien okkupat minn uffiċini tal-Gvern. Minkejja li ftit ta' żmien wara sar magħruf li l-pjan kien li l-uffiċini tal-Gvern jinġabru fil-Palazz tal-Gvernatur u għalhekk kien aktar faċli li l-bini tal-Casino Maltese jintuża t-teatru l-ġdid, id-deċiżjoni finali kienet li dan isir f'post differenti propju fid-daħla tal-Belt fejn sa dak iż-żmien kien hemm ħwienet li kienu jbiegħu prodotti lokali u l-ikel tal-annimali. Ix-xogħol tal-iskavar beda fl-1861 u l-inawgurazzjoni saret fid-9 ta' Ottubru 1866. F'Mejju tal-1878 it-teatru inħakem minn nirien kbar li damu sejrin għal 5 sigħat sħaħ. Minn barra, il-binja ma ġratilix ħsara iżda minn ġewwa nqerdet għal kollox. Quddiem dan kollu ttieħdet id-deċiżjoni li jsir ir-restawr meħtieġ, xogħol li dam sejjer 4 snin u nofs. Fis-snin immedjati ta' wara l-attakk erridi ta' April 1942, il-pajjiż kellu qudiemu sfidi ħafna akbar u ħafna aktar urġenti minn dik li jinbena mill-ġdid it-Teatru Rjal. Madankollu fil-bidu ta' snin 50 twaqqaf kumitat biex jieħu ħsieb il-bini mill-ġdid tat-teatru. Kienu anke ntażlu diżinji ppreżentati minn periti Taljani u fl-1954 bħala l-ewwel pass twaqqet il-parti ta' wara tat-teatru li kienet ħelsita mill-qilla tal-gwerra. Madankollu, meta sena wara nbidel il-gvern, kien deċiż li kienu kun aktar għaqli illi l-ispiża tmur fuq is-servizzi soċjali milli fuq il-bini tat-teatru. Fis-snin 80 u 90 tas-seklu ieħor imbagħad kienu bosta l-proposti li saru minn periti varji għal bini mill-ġdid tat-Teatru Rjal li iżda qatt ma sabu l-appoġġ neċessarju biex minn fuq il-pjanti jsiru realtà.
Meta mbagħad fl-2008 tfasslu l-pjani għal riġenerazzjoni sieħa tad-daħla tal-Belt Valletta, id-deċiżjoni meħuda kienet li fis-sit tat-Teatru Real jiġi żviluppat teatru fil-miftuħ. Iż-żona llum hija magħrufa bħala Pjazza Teatru Real. April 1942 iżda ma fissirx biss l-attakk fuq it-Teatru Real. F'dak ix-xahar ta' tant batija seħħ episodju li l-Mostin għadhom jiftakru u jfakru sal-lum. Kien il-ħamis 9 ta' April għal-ħabta tal-5-20. 3 bombers Ġermaniżi nbagħtu jattakkaw lil Malta, qabdu r-rotta għal fuq ta' Qali u għadbu l-bombi tagħhom fuq ir-raħal tal-Mosta. Bħal kull ħamis fir-rotunda tal-Mosta kellha ssir l-ora santa. Fil-ħin tal-attakk fuq il-Mosta kien hemm madwar 300 persuna jitolbu fosthom anzjani u morda li kienu jserħu rashom mill-kent tal-Knisja waqt xi attakk mill-ajru tal-għadu. Waħda minn dawn il-bombi li kienet tiżen 500 libra qabdet ir-rotta propju lejn ir-rotunda u sfrondat il-koppla. Il-Knisja ntliet bi sħabaħ waħda kbira ta' trab. Saran it-tant il-bomba ħabtet ma' xi ħitan u fl-aħħar strieħet fl-art. Kif it-trab qatt tfaċċat il-bomba quddiem il-kurutur tan-naħa tad-Duluri u madwara kien hemm ħafna ġebel imxerret mal-art. Dawk preżenti illi ftit qabel ma waqgħet il-bomba kienu nġabru fis-sagristiji u l-kuruturi li waslu għalihom u bekk skansaw il-ġebel kollu li waqa' mill-koppla ħarġu jiġru l-barra biex jevitaw l-impatt tal-esplużjoni li kienu qed jistennew li ser isseħħ minn mument għal ieħor, xi ħaġa li iżda ma ġratx. Uħud minn dawk preżenti ħasbu li kienet time bomba għaliex propju f'dawk il-ġranet kienu nxteħtu bombi simili li kienu jisplodu mingħajr ebda twissija. Meta l-air raid għadda waslu s-soldati tal-bomb disposal illi warbu lil kulħadd minn madwar ir-rotunda għaliex kienet hemm il-biża li l-bomba tisplodi. Meta tneħħa l-periklu l-bomba nħarġet minn ġo rotunda qabbewa fuq trakk u telqu biha. Ma' din il-bomba kienu niżlu oħrajn finħawi differenti ta' rotunda li iżda ma splodewx. Ħafnu mal-Mostin li jemnu li dakinhar Santa Marija għamlet miraklu kbir magħhom meta wieħed jiftakar li ma weġġa ħadd u li r-rotunda dedikata lil Marija Assunta baqgħet sieħa għaliex illi kieku l-bomba splodiet kienet tħalli warejha ħerba sieħa u wis probabbli anke toqtol lil uħud minn dawk li kienu preżenti. Kull sena nhar id-9 ta' April jitkanta t-Tedeum brat il-ħajr lill-Alla. Mhux l-istess xorti misset lil Furjaniżi li fit-28 ta' April kienu fil-mira ta' attakk aħrax mill-ajruplani Ġermaniżi. 3 bombi laqtu l-Knisja ta' San Publiu u waqt li għamlu ħsara kbira qatlu 12 persuna. Bini ieħor li safa vittma tal-bombardamenti qawwija fuq pajjiżna f'April 1942 kien it-Torri tal-Arloġġ tal-Birgu. Dan it-torri kien jinsab fi Pjazza Vittoria, il-pjazza ewlenija tal-Birgu. Kien punt ta' referenza prominenti kemm fil-Birgu u anke għall-bqija tal-Kottonera. It-torri x'aktarx inbena fil-Medju Evu għalkemm uħud isostnu li nbena wara l-wasla tal-Ordni ta' San Ġwan f'Malta. Kien iservi bħala torri tal-assa peress li kellu veduti fuq il-Port il-Kbir u l-kampanja tal-madwar u ntuża għal dan il-għan anke fl-assedju l-kbir tal-1565. Fis-seklu 17 kien anke ġie installat arloġġ ġo fih. It-torri kien għoli 40 metru u kien fih 5 sulari b'4 faċċati ta' 6 metri il-waħda. Fl-4 ta' April 1942 fl-eqqel tal-assedju fuq Malta, bomba tal-għadu splodit qrib it-torri. Kienet waħda mill-ħafna bombi mitfuqa fuq il-Birgu f'dawk il-ġranet li matulhom kienet anke nqerdet il-koppla ewlenija tal-Knisja ta' San Lawrenz. Riżultat tal-ħsara li ġara fl-esplużjoni tal-4 ta' April parti mit-torri iġġarfet matul il-lejl ta' bejn il-11 u 12 tal-istess xahar. Eventwalment, it-torri reġa' ntlaqat ġimagħtejn wara u saritlu aktar ħsara. Il-partijiet li kien fadal bdew ikunu meqjusa bħala perikolużi ħafna u minflok ma sar xogħol ta' restawr, f'Ottubru 1944 l-istruttura li kien fadal twaqqet.
April tal-1942 jibqa' mfakkar għal bombardamenti ma jaqtaw xejn li sofra pajjiżna. Il-mewt kienet saret realtà ta' kuljum. Fl-ewwel tax-xahar kienu nqattlu mal-25 persuna f'Taslima u 5 oħra f'Ħalbalzan. Fl-4 tax-xahar inqatlu 6 persuni fil-Ħamrun, fis-6 ta' April inqatlu 17 persuna f'Ħaltarxin, l-għada mitu 3 persuni oħra f'Birzebbuġa. Fis-7 tax-xahar inqatlu 23 persuna f'Ħalluqa, 3 ijiem wara mitu 2 persuni oħra f'Ħażabbar. Fit-13 ta' April 15 persuna tilfu ħajjithom f'Birkirkara. Fit-19 ta' April 34 persuna nqatlu f'attakk ieħor mill-ġdid fuq il-Ħamrun. 9 persuni oħra mietu f'Raħal ġdid fl-24 ta' April. Fix-xahar ta' April 1942 biss saru kważi 300 air raid fuq Malta, medja ta' 10 kuljum, u nxteħtu ma' 6,000 tunnellata ta' bombi. Inqatlu b'kollox ma' 300 persuna u ndarbu 900 oħra. F'xahar wieħed biss ma' 8,000 binja jew iġġarfu jew sofrew ħsarat kbar. Malta kienet isservi bħala bażi li minna kienu jitilqu is-sottomarini, il-bastimenti u l-ajruplani biex jattakkaw il-konvojs tal-Ġermaniżi u t-Taljani li kienu jwaslu l-provvisti lis-soldati tal-forzi nazisti u faxxisti li kienu qed jiġġieldu fl-Afrika ta' fuq. Lejn il-bidu tal-1942 ittieħdet deċiżjoni minn kmandanti tal-qawwiet nazisti u faxxisti li l-faċilitajiet li kien hawn f'Malta kellhom jinqerdu u li eventwalment issir anke invażjoni biex pajjiżna ma jibqax aktar taħt il-kontroll tal-Ingliżi. Kien għalhekk li l-ewwel ġimgħat tal-1942 kienu karatterizzati minn bombardamenti ma jaqtaw xejn li kienu jġibu magħhom distruzzjoni totali kif ukoll imwiet. Ittra mibgħuta lejn Londra mill-Gvernatur William Doby lejn l-aħħar ta' April 1942 hija konferma ta' dan kollu. Il-ħsarat fil-Belt Valletta, il-Furjana, Tlettibliet u l-Marsa huma terribbli. Ħalluqa, Raħal Ġdid, Ħażabbar, Taslima, l-Ħamrun u l-Musta sofrew ħafna wkoll. Fl-ewwel 4 postijiet il-qerda hija mifruxa ħafna u kważi kull triq hija mblukkata bil-ġebel u t-terapin. It-tneħħija tat-terapin jirrappreżenta problema kbira ħafna. Sakemm ikomplu l-bombardamenti, kull ma nistgħu nagħmlu huwa li nżommu t-toroq essenzjali fiż-żona tal-port il-kbir kemm jista' jkun mingħajr xkiel żejjed. Il-bombardamenti qawwija fixklu d-distribuzzjoni tal-ikel u qed isiru sforzi speċjali biex inżamm it-tqassim tal-ħobs anke jekk bil-qerda ta' ħafna fran ridu jiġu improvvizzati arranġamenti alternattivi. Id-distribuzzjoni tal-ħobs biż-żiemel u bil-karettun mhux dejjem hija l-iktar ħaġa effiċjenti. Fl-istess ħin, id-distribuzzjoni ta' tqiegħ lill-furnara u l-prodotti razzjonati lil bejjija bl-imnut ukoll ġiet infixkla. Il-power station intlaqtet darbtejn u sarilha ammont ta' ħsara. It-tama hija li l-provista tal-enerġija tkun restawrata fi żmien ftit jiem. Żoni sħaħ iżda inevitabilment se jibqgħu mingħajr elettriku għal perjodu konsiderevoli filwaqt li n-nies għadhom jużaw il-bjar speċjalment fil-Belt Valletta u fit-Tlettibliet sakemm il-provista tal-ilma tiġi restawrata. Minkejja l-bombardamenti kif ukoll l-iskarsezza tal-ikel ninsab konfidenti li l-moral tal-Maltin u l-Awċin se jibqa' għoli. Infaħħar il-kuraġġ li l-Maltin u l-Awċin qed juru taħt l-aktar prova qawwija li qatt ġew soġġetti għaliha. Mingħajr dan l-ispirtu ma nistgħux inkomplu. Kien f'dan il-kuntest li fil-15 ta' April 1942 kien sar magħruf li Malta ingħatat il-George Cross mir-Re George VI. Ir-Re George kien ħoloq il-George Cross 18-il xahar qabel fl-24 ta' Settembru 1940 fl-eqqel tal-attakki li l-ajruplani Ġermaniżi kienu qed iwettqu fuq Londra u bliet oħra fl-Ingilterra. F'xandira lill-Imperu r-Re kien qal li dan l-unur kien qiegħed jinħoloq biex f'dawk il-jiem ta' periklu jiġu rikonoxxuti b'mod denju fil-pront l-emejjel ta' kuraġġ ta' rġiel u nisa fil-ħajja ċivili.
Il-George Cross huwa magħmul mill-fidda b'medaljun f'forma ta' ċirku fiċ-ċentru li ġordi sin ta' San George u dragun. Madwar il-medaljun hemm l-iskrizzjoni għal kuraġġ u fir-rokna ta' kull tarf ta' salib madwar il-medaljun hemm il-kliem ġu sitta. Lan b'mod ċar kien li jiġu premjati irġiel u nisa għall-atti tal-akbar eroiżmu. Ma kien hemm l-ebda intenzjoni li dan l-unur jingħata lil xi komunità jew lil xi pajjiż. Għalhekk l-għoti tal-George Cross lil Malta kien pass bla preċedent. Ir-Re George VI iżda spjega d-deċiżjoni tiegħu fittra miktuba u ffirmata minnu stess li kienet tgħid: biex nonora lin-nies kuraġġużi tagħha. Nagħti l-George Cross lill-Gżira Fortizza ta' Malta biex tagħti xhieda ta' eroiżmu u devozzjoni li se jibqgħu famużi għal żmien twil fl-istorja. Meta l-messaġġ tar-Re wasal Malta, l-Gvernatur Dowbe qal li dan kien pass li joffra kuraġġ lil poplu Malti li kien determinat li bl-għajnuna Alla jibqa' jirreżisti sakemm jirbaħ. Minħabba li fil-jiem li fihom ingħata l-George Cross ma kienx hemm lok li jsiru ċerimonji uffiċjali minħabba l-attakki bla waqfien illi kienu qed isiru, iċ-ċerimonja tal-għoti saret fit-13 ta' Settembru 1942 ftit jiem biss wara l-wasla tal-konvoj ta' Santa Marija u meta s-sitwazzjoni kienet inbidlet xi ftit tal-aħjar. Sakemm waslet biex issir il-preżentazzjoni uffiċjali, l-Gvernatur ta' Malta kien inbidel u minflok William Doby kien hawn Viscount Gort. Għal din il-preżentazzjoni li saret f'Misra San George quddiem il-Palazz kien hemm preżenti l-għol uffiċjali kemm Ingliżi kif ukoll Maltin. Kien hemm ukoll folla ta' persuni pajżana Maltin tassisti għaċ-ċerimonja sempliċi iżda simbolika. Wara l-qari tad-diskors mill-Gvernatur il-George Cross ingħata lil Sir George Borch, il-Prim Imħallef, li wara illi jagħmel huwa stess diskors tal-okkażjoni poġġiha fuq pedestal li tqiegħed apposta fin-nofs tal-misraħ. There was a very special ceremony in Malta for the presentation of the George Cross to the island fortress. Lord Gort, the governor, presiding. The Jack still flies proudly over the ruins of the palace square, Valletta. Over 2,000 raids have in no way dimmed Malta's great defiance. Lord Gort handed the George Cross and the King's letter to Sir George Borg, the Chief Justice, who placed them on the plinth for all the people to see. And they didn't exactly hang back. Keen interest and quiet pride could be observed on every face as the ordinary people of Malta, men, women and children, came to look. This decoration is unique, but it belongs to all those people equally, to every one in Malta, in recognition of the inspiring example they've set to the whole empire. Il-George Cross tħalla fil-misraħ massess minn soldati tal-King's Own Malta Regiment biex in-nies preżenti setgħu jarawh flimkien mal-ittra illi bat ir-Re George VI. Mill-1940 sal-lum il-George Cross ingħata 409 darbiet. Kienu biss 2 oħra l-okkażjonijiet apparti il-Każ ta' Malta li fihom dan l-unur ingħata lil grupp ta' persuni u mhux lil xi individwu fost l-oħrajn fl-eqqel tal-pandemija tal-COVID-19 f'Lulju 2001 meta r-Reġina Elisabetta ppreżentatu lis-Servizz Nazzjonali tas-Saħħa Ingliż. Il-George Cross li tpoġġa fuq il-bandiera Maltija fl-1943 u nżamm wara l-għoti tal-indipendenza fl-1964 flimkien mal-ittra mibgħuta miegħu mir-Re George illum jinsabu għal-wiri fil-Mużew tal-Gwerra f'Sant'Irmu. Għadna kem segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, qari ta' Claudette Tabela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.